Il-Magistru ġenerali tal-Ordni Dumnikan inaugura uffiċjalment il-bini tal-Kindergarden il-ġis tal kulleġġ San Albert il-Gbir li huwa mmexxi mid dumnikan Stess fil-vgura. Dan il-kindergarden kien infetaħ is-sena l-oħra iżda il bini lesta kompletament matul il aħħar ġimgħat. Min Ottubru li ġej, dan il-bin il-ġdid ser ikun qed jilqa' l tfal tal-kindergarden fil-klassijiet il-ġodda. Il-kindergarden huwa maqsum ferba klassijiet, żewġ klassijiet tat-tfal tal-kinder 1 u żewġ klassijiet tat-tfal tal-kinder 2. Prezenti għal dan il-ftuħ kien hemm il-provinċjal tal-kulleġġ Patri Vince Mikallef, ir-rettur Patri Aron Zara, id-delegat tal-Artisqo għall-iskejjel tal-Knisja Father Charles Malija, is-surmas tal-kulleġġ Mario Malija, assistenti kapijiet kif ukoll xi